Wara l-baraxx ta' kritika li qala il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius reġa' lura minn kliemu. Mindu tħabbar is-Central Link Project, proġett li se jindirizza l-problema tat-traffiku fiċ-ċentru ta' Malta, Agius ma waqafx jikkritika dan l-investiment fl-infrastruttura ta' pajjiżna b'nefqa ta' 55 miljun euro. Fi kliemu stess huwa kien saħaq li dal-proġett m'għandux isir. Kienu ħafna dawk li ma qablux mal-Viċi Kap Nazzjonalista, fosthom l-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Ħattart, Herbert Messina Ferrante. Fittra li kien ippubblika fit-Times of Malta, Messina Ferrante kien sostna li dal-proġett se jsolvi bosta problemi fosthom it-tniġġis tal-arja. Semma wkoll kif amministrazzjonijiet preċedenti kienu jafu b'dil problema iżda qatt m'għamlu xejn. Dan fil-waqt li fl-aħħar jiem, editorjal tal-Malta Independent sostna li wasal iż-żmien li min qed imexxi ma jqpax jagħti każ iktar il-kritika bla bażi li qed issir u jkompli jaħdem fuq it-toroq Maltin. Bi kliem ibes, l-editorjal kien qal li Agius ipprova jirrappreżenta lill-kostitwenti tiegħu iżda falla bil-kbir. Dan għax fi kliem l-editur minflok jgħin biex il-proġett isir qed jippolitiġizza proġett bżonn jus għall-kostitwenti tal-istess deputat. B'reazzjoni għal dan l-editorjal, David Agius qal li fl-ebda punt ma qal li kien favur jew kontra l-proġett tal-bypass ta' Ħattart. Dikjarazzjoni li tistona sew ma' dak li kien qal lejn l-aħħar ta' Mejju fejn appella lill-Gvern biex ma jagħmilx il-bypass imsemmija. Dakinhar huwa kien tkellem dwar żieda fl-emissjonijiet, xi ħaġa li tmur lil minn dak li hemm ppjanat, hekk kif il-proġett mistenni jnaqqas l-emissjonijiet bi 13%.